Sigħat biss qabel ma d-delegati jiddeċiedu min se jkun id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament, it-tieni l-ogħla kariga fil-ġerarkija tal-Partit Laburista, it-tliet kandidati kellhom kliem ta' ringrazzjament. Il-Ministru Helena Dalli qalet li jikburija bid-delegati tal-Partit Laburista. Dejjem fehmu u mbottaw il-ħtieġa li l-Partit Laburista jibqa' l-ikbar aġent ta' bidla li ma jħallix ixekkluh il-ktajjen tal-biża', qalet Dalli li tenniet l-importanza tal-kuntatt kontinwu. Id-delegati għandhom ikunu regolarment aġġornati bix-xogħol tal-gvern ħalli anke huma meta qegħdin jitkellmu barra triq man-nies ikollhom din l-informazzjoni ta' x'qed isir minn dak il-programm elettorali. Jiena naħseb ukoll li jrid ikun hemm ċertu rikonoxximent lid-delegati anke biex jintarfu min huma li jkun hemm pereżempju card tad-delegati li turi li huma delegati. Hemm ħafna affarijiet x'iridu nagħmlu wara kollox id-delegati huma s-sinsla tal-partit. F'istqarrija l-Ministru Chris Fern innota l-appoġġ ta' Alfred Zammit, Clint Bajjada, Mark Sant u Marija Camilleri u fil-waqt li jagħmel dan ukoll kellu kliem ta' ringrazzjament għad-delegati li deskrivihom bħala l-ħolqa li taqgħad il-Gvern mal-poplu biex bekk il-Partit Laburista jibqa' viċin lin-nies. Il-Partit Laburista huwa il-partit li gawdi appoġġ sħiħ mas-sezzjonijiet kollha tal-poplu Malti. Allura huwa importanti ħafna li min ikun deputat mexxej ikollu l-istess dell-appoġġ wiesa' mis-soċjetà Maltija biex flimkien mad-delegati, anzi huma delegati li għandhom dar ir-rol importanti li jkunu l-ħolqa bejn il-leadership tal-partit, bejn l-eżekuttiv tal-gvern u l-elettorat biex dejjem il-Partit Laburista jkun iżjed viċin in-nies, dejjem nisimgħu il-problemi individwali tan-nies nkunu nistgħu nindirizzawhom biex inkomplu nkunu partit verament tal-poplu kollu. Il-Ministru Edward Cicluna irringrazzja lid-delegati li juraw interess f'din l-elezzjoni, anke jekk fl-eqqel tas-sajf id-delegati juraw persistenza li jridu jisimgħu u jresqu l-ħsibijiet tagħhom għal ġid tal-Partit Laburista u tal-pajjiż. Qal li tgħallem ħafna mingħand id-delegati. Ma nistax ma nirringrazzjax lid-delegati li attendew biħġarhom, kien żmien diffiċli ta' sajf u ta' sħana, però ippersistew u attendew għax iridu jisimgħu. Jiena minn naħa tiegħi nista' ngħidilhom mhux biss grazzi imma li smajthom għaliex minn delegati persuni li tant iħobbu l-partit li jsefqu wiċċhom mal-elettorat iktar mill-ministri u segretarji parlamentari li jiġbru anke l-flus għall-partit. Ġifieri dawn veru raw is-sabiħ u raw l-ikraħ, raw il-ferħ u raw ukoll id-dmuħ. Id-delegati jivvutaw fl-ewwel round tal-ġimgħa filgħaxija u jekk ikun hemm il-ħtieġa t-tieni round isir is-sibt tul il-jum.